Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija reġa' kien negattiv dwar bosta kisbiet li jagħmel pajjiżna fl-aħħar fosthom surplus ta' aktar minn 18 miljun euro fl-ewwel xahrin tas-sena u rilokar f'Malta tal-akbar exchange fid-dinja fil-qasam tal-muniti diġitali. F'kollegament telefoniku l-ħadd Delija ħada qatta bla ħabel kontra l-ħidma tal-gvern li qed tkun rikonoxxuta minn aġenziji tal-kreditu internazzjonali bħalma Standard & Poor illi fl-aħħar rapport tagħha s-sibt faħret il-politika ekonomika tal-gvern illi qed tagħti riżultati li dan il-pajjiż qatt ma ra bħalhom. Madankollu Delija kellu biss kliem ta' tmaqdir u qal li l-gvern qed iwaqqa' wiċċ il-Maltin l-art. Il-gvern qed jirrovina reputazzjoni ta' Malta. Il-gvern qed jagħmel ħsara kbira lis-settur ta' servizzi finanzjarji, qed iħammeġ isem Malta li blejnieh għal snin twal. Il-kap nazzjonalista għamel il-kollegament minn Gżira Awċija biex fi kliemu fl-elezzjonijiet tas-sena d-dieħla jerġa' jġib lill-għawdex nazzjonalist. Fl-istess waqt Delija li din il-ġimgħa ġie żvelat kif permezz tad-ditta legali tiegħu ħamal 200,000 euro oħra f'direct orders minn entitajiet li kienu jaqgħu taħt l-eks Ministru Tonio Fenek, ħeġġeġ lil Maltin jagħtuh il-flus u jingħaqdu warajh biex iwaqqaf lill-gvern li skontu qed juża lil pajjiżna għal skopijiet illeċiti. Konxju mill-qasma li għandu fil-partit bil-fazzjoni tal-eks kap lesta l-ħin kollu biex tipprova taħodlu t-tapit minn taħt saqajh u taħdem għal rasa, Delija spiċċa jappella lill-oppożizzjoni stess biex titkellem bleħen wieħed. Bħalissa f'pajjiżna hemm bżonn kbir ta' oppożizzjoni b'saħħitha. Bħalissa f'pajjiżna hemm bżonn kbir illi l-oppożizzjoni tkun leħen wieħed. B'reazzjoni l-Partit Laburista stqar li huwa ċar aktar minn qatt qabel li Adrian Delija m'għandu l-ebda viżjoni għal pajjiżna. Qal li għax m'għandux idejat, Delija qed imexxi lil partit tiegħu b'reazzjonijiet ta' management by crisis u knee-jerk reactions kif qalu l-kelliema tiegħu stess fil-Parlament din il-ġimgħa. Sostna li d-differenza hija ċara kristall u l-poplu ara fil-gvern immexxi minn Joseph Muscat huwa l-uniku moviment li jaħseb fil-ġenerazzjonijiet illi jmiss.